Għall-ewwel darba xogħol artistiku tal-iskultur żagħżugħ Zebbuġi Indrija Tart se jmur barra minn Malta. Fil-fatt, statwa life size ta' San Filippo Diakono li nħadmet minn Indrija Tart se tkun fl-Abbazja ta' Agira, belt fi Sqallija, kif jispjega ma' Net News Indrija Tart stess meta żorna l-istatwa li bħalissa tinsab fil-kasin tal-banda 12 May. Naturalment, wara il-ħafna xogħol li għamilt diġà s'issa, din hija l-ewwel darba li x-xogħol tiegħi ħajmur barra minn Malta. Kienet opportunità partikolari u għall-qalbi ħafna għax mhux sempliċement għax sejra barra minn Malta, imma xemm rabta wkoll anke marbuta mal-ġemellaġġ li għandna bejn il-Gazin 12 May ħaż-Żebbuġ u fejn sejra l-istatwa f'Aġġira. Din l-inizjattiva tkompli ssaħħaħ il-ġemellaġġ li hemm bejn il-każin tal-banda 12 May ta' ħaż-Żebbuġ u l-belt ta' Agira. Il-ġemellaġġ ilu 20 sena illi sar. Allura permezz ta' din l-istatwa qed norbtu issa iktar din il-ħbiberija billi din l-istatwa ħad tkun qiegħda fil-Knisja fl-Abbazija x'hekk isejħula huma ta' Aġġira ta' San Filippo wa San Filippo Diakono li għandna hawnhekk u ser issirlu festa u ħad tkun statwa li ħad tkun bil-proċessjoni. Allura tħossok onorata ħafna illi għandek artist Malti li ħajkollu issa x-xogħol tiegħu bil-proċessjoni barra minn Malta. Indrija Tart jispjega l-proċess kif ħadem din l-istatwa. Il-materjal huwa tal-karta pesta, ġifieri finalment, però statwa aħna dejjem naħdmuha l-ewwel il-mudell isir fit-tafal u hemm ħafna ġifieri teknika differenti se għandek dawk ix-xarejn għaddej fuq ix-xogħol tintuża l-karta pesta l-ewwel ħaġa għaliex tista' tidħol f'ċertu dettall kif wieħed jagħti jara u l-materjal jiġi ħafif, ġifieri għal qies li hemm m'hemmx dak it-toqol esaġerat ma ninsewx illi ħadkun bil-proċessjoni u allura jieħdu gost taħseb dawk illi jkunu qegħdin jerfgħu ikun hemm xi biżżejjed. Sadattant anke l-President tal-banda 12 May Marjella Mizzi qalet li hu onur għall-Gazin li xogħol ta' artist li ħareġ minn dan il-Gazin se jkun esebit b'mod permanenti barra minn Malta. Ovvjament huwa onur kbir ħafna lina l-ewwel nett għaliex dan huwa għandna l-20 sena mill-ġemellaġġ allura okkażjoni sabiħa ħafna u adattata ħafna appuntu biex saret din l-istatwa. Indri huwa tifel tal-Gazin tagħna, jiġifieri rajnih jikber, rajnih immatura u fl-arti kiber li issa produċa xi ħaġa daqshekk ta' din l-istatura.